Permezz ta' regoli ġodda li daħlu fis-seħħ, il-bdiewa u raħħala Maltin se jibdew jiġu mqasma f'kategoriji skont id-dħul li jagħmlu minn attività agrikola. TVM News tkellem mal-President tal-Għaqda Bdiewa Attivi, Malcolm Borch, li spjega xi tfisser din il-bidla. Naħsbu li hija xi ħaġa pożittiva ħafna li il-klassifikazzjoni tal-bdiewa tar-raħħala qed issir abbażi ta' turnover għax hija indikazzjoni tajba ħafna ta' kif il-bidwi r-raħħal jaħdem ir-raba' u razzett tiegħu u allura tal-professjonalità tiegħu fil-mod ta' kif ikabbar u jipproduċi l-prodotti għas-soċjetà Maltija. Is-Sur Borch żied jgħid kif f'ċertu inħawi art agrikola mhix qed tintuża għal skopijiet agrikoli minħabba diversi raġunijiet. Dan, flimkien ma' tibdil fil-klima, qed jikkawża telf tal-ħamrija. X'hekk aħna niddiżinja aħna, jiġifieri min qed jiddiżinja l-policies, min qed jiddiżinja skemi differenti, ikun kapaċi jilħaq u jittargetja il-safef ta' bdiewa li vera għandhom bżonn dawk il-policies, li vera għandhom bżonn dawk il-miżuri, dawk l-iskemi, mela nkunu f'pożizzjoni li nagħmlu differenza kbira ħafna għal bdiewa r-raħħala li vera qegħdin jikkontribwixxu għas-settur agrikolu Malti. Huwa temm jgħid li settur agrikolu b'saħħtu mhux biss huwa importanti għall-ambjent imma anke biex nies ta' kwalità japprezzaw iktar minn fejn ikun ġej l-ikel ta' fuq il-platt tagħhom.